Ftit biss qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet, il-kumpanija Road Construction Limited jew aħjar RCL ingħatat kuntratt ta' madwar €900,000 għal bini mill-ġdid ta' triq l-imġar Fajn Silem. Il-ġurnal L-Orizzont jirrapporta li kemm kien ilha Ministru Giovanna De Bono, jiġifieri mill-1998, l-RCL ħadet 80% tal-kuntratti kollha li ħarġu għal xogħol ta' kostruzzjoni f'Għawdex. Minkejja li baqgħet tingħata xogħol ġdid l-istess kumpanija għandha mill-inqas 25 kuntratt pendenti b'valur totali ta' €9,500,000. Fost oħrajn l-RCL għandha pendenti xogħol f'dik li kienet il-miżbla tal-Qortin, fi triq il-ġebla tal-Ġeneral u toroq oħra f'San Lawrenz. Skont l-artiklu uħud mill-kuntratti ingħataw b'direct order lill-kumpanija. L-RCL ingħatat ukoll kuntratt tal-proġett Villa Randall. 3 kumpaniji oħra li daħlu għal dan il-proġett ġew skwalifikati fil-proċess ta' aġudikazzjoni. Ta' min ifakkar li r-raġel ta' Giovanna De Bono, Tony De Bono, kien l-uffiċjal responsabbli għal xogħlijiet pubbliċi u ta' manutenzjoni f'Għawdex. Intant minn tweġiba parlamentari ħareġ li l-RCL kellha monopolju fuq madwar 17 il-kuntratt li jingħata mill-Ministeru għal Għawdex b'valur ta' €7,000,000. Kuntratt ieħor mill-Waste Servi jiswa €2,000,000. Barra minn hekk hemm 7 kuntratti mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma li ammontaw għal €176,000. Ħafna mix-xogħol huwa ta' dranaġġ u trinek fit-toroq.